dan ir-raġel jitkaxkar mal-art. Dawn ir-roti il-mhix infant tixtrihom bil-flus li jagħtu l-Maltin. Kemm iħossuhom indipendenti. Hawnhekk titqis li tittimxi ħafna. Ġifieri inti li ma jkollokx saqajn. Dan min tista' tmut. Għax ma tistax tmur iġib l-ikel, ma tistax tmur iġib l-ilma. U kemm ferħu ja ħasra. Tarom l-ewwel tarom dabbu l-krozzi ġejjin. U mbagħad tarom bija tajt almenu jistgħu mmorru jġibu l-ikel. Kajt Malta. ċempel biex il-mhix infant tkun tista' tixtri aktar roti. U grazzi. Glas Malta.